Min storja fil-Malta Today jirriżulta li Pierre Darmanin u l-bniedem li għamlet referenza għalih la Repubblika fi storja bħala parti minn dak magħruf bħala Daphne Project. Darmanin kien indikat għalkemm b'mod stramp mhux imsemmi bismu dirett f'rapport spekulattiv dwar telefonata lill-Ministru Chris Cardona. Iżda l-iktar fatt li spikka minn dak li żvelat il-Malta Today li Darmanin li allegatament kien investigat fuq kontrabandu ta' fuel kien juża lil Peter Caruana Galizia bħala avukat tiegħu. Kien fil-31 ta' Ottubru ta' sentejn ilu li Daphne Caruana Galizia kitbet dwar Darmanin u dan ċemplila wara ftit tal-ħin. Mingħajr problemi għamlitlu wkoll kjarifika. Issa r-riżulta għall-ewwel darba li Darmanin kien jafhom lil ta' Caruana Galizia għax lil Peter Caruana Galizia kien għażlu u fdaħ bħala l-avukat tiegħu f'kawżi ċivili li kellu. Daphne Caruana Galizia kienet kitbet dwar il-kontrabandu ta' fuel meta kienet saret karozza bomba li qatlet persuna f'Buġibba. U hemm rabtet il-bastiment tas-sajt ta' Darmanin ma' każ ta' karozza bomba li kien seħħ f'dak il-jum. Dawn il-fatti kienu injorati għal kollox fir-rapportaġġ tal-Repubblika filwaqt li meta ikkuntattjat mill-Malta Today Darmanin kien evażiv. Saħansitra qal li ma kienx konxu tar-rapport fl-Repubblika, għalkemm ikkonferma li kien tkellem ma' Daphne Caruana Galizia meta għamlet ir-rapport dwaru.